B'investiment ta' 50,000 euro fuq medda ta' madwar 30,000 metru kwadru se tiġi rreġenerata żona fil-Park tal-Majistral sabiex ikun hemm żona l-piknik. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia. Intqal kif din ir-reġenerazzjoni se tkun maqsuma fit-tnejn, hekk kif għandek iż-żona tal-pikniks u f'żona oħra se jitħawlu 3,000 siġra indiġena u arbuxell. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet kif dan il-park se jkun hemm 15-il bank u dan sabiex il-park jinżamm fl-istat naturali tiegħu. Qalet li ż-żona se tkun aċċessibbli għal kulħadd, inkluż għal dawk li jużaw is-siġġu tar-roti. Il-Ministru Aron Farrugia semma kif wara l-konsultazzjoni pubbliku għal iżjed spazji miftuħa f'pajjiżna, it-tekniċi qed jistudjaw iż-żoni li għandhom ikunu miftuħa għal familji Maltin u Għawċin. Aħna ftaħna konsultazzjoni pubblika kemm għal picnics u hiking, kemm għal camping u kemm għal caravaning u l-campers illi għandna fil-pajjiż. U allura inħarsu l-qoddim issa biex flimkien mal-awtoritajiet nimxu l-qoddim u kif talbuna il-familji Maltin Għawċin qabel u waqt il-pandemija intom iktar żoni ta' rekreazzjoni mal-pajjiż kollu. Intqal ukoll kif din iż-żona li se tkun qed tiġi riġenerata se tkun imħarsa mill-gwardjani tal-park.